l-offerta. Fil-partijiet li għaddew għedna li ċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa hija l-istess sagrifiċċju tal-Kalvarju. Kemm fuq is-salib kif ukoll fuq l-artal, Kristu joffri s-sagrifiċċju waħdini li joġob lill-Missier. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Iżda mhux biss li noffru s-sagrifiċċju ta' Kristu, aħna noffru s-sagrifiċċju tagħna u nħossuna maquda ħaġa waħda mal-offerta ta' Ġesu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Mela l-offerta ta' Kristu fiha wkoll l-offerta tagħna, żgħira kemm żgħira. U offra lilu nnifsu u aħna maqudin miegħu noffru qalbna mimlija mħabba għal Alla u għal ħutna. Din l-offerta tagħna maquda ma' dik ta' Kristu toġob lill Alla l-Missier.